L-attivitajiet soċjali għal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ma qataw xejn u lanqas f'Għawdex. Dan kif it-tnejn Alex Borch attenda ħajtif ta' Kerċem Għawdex. Din l-attività soċjali kienet organizzata mill-Kumitat Reġjonali u kienet ta' suċċess kbir kif numru kbir ta' persuni attendew biħġarhom għal din l-attività biex jiltaqgħu u jkellmu lil-kamp tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch. Waqt din l-attività Alex Borch ringrazzja lil dawk kollha preżenti tal-appoġġ kontinwu tagħhom u spjega li din kienet sena impenjattiva kemm għalih kif ukoll għall-Partit Nazzjonalista u rringrazzja lil Bernard Grek li għamel parti minn din is-sena bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll l-Adrian Delija li flimkien miegħu għamel il-kampanja elettorali. Alex Borch saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa partit maqut u li hu bħala kap tal-partit qed jaħdem biex aktar nies jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista u biex bekk il-Partit Nazzjonalista ikun il-partit rebbieħ. Waqt din l-attività soċjali Alex Borch spjega li hu kompla jiftaħ il-bibien tad-dar ċentrali għaż-żgħażagħ u dan qed ikun rifless fl-ammont ta' żgħażagħ li qed jagħtu l-għajnuna u l-kontribut tagħhom fid-dar ċentrali. Alex Borch tenna li Għawdex għandu kandidati relevanti u tajbin ħafna u li huma qegħdin jaħdmu għatih biex il-Partit Nazzjonalista jkun gvern alternattiv. Fl-ħarnet huwa tal-awgurju tiegħu għal sena ġdida mimlija saħħa għena u paċi. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista fuq id-distrett ta' Għawdex.